It-tri bejn l-eks segretarju ġenerali Clyde Pooley u l-Arms li ppubblika s-sit Love in Malta juru l-kontra ta' dak li qal Adrian Delija li saħaq li l-Partit Nazzjonalista m'għandu jagħti ebda ammont f'kontijiet tad-dawl u ilma. Il-Prim Ministru jiddispjaċini Tal-kont tad-dawl biex niftehmu għandu jagħti 4 miljuni fuq kontijiet Il-Partit Nazzjonalista m'għandu jagħti ebda ammont f'dawl u ilma u l-Prim Ministru jiddispjaċini ngħid illi gideb. Fuq l-Istazzjon Nazzjonali Adrian Delija għajjar giddib lill Prim Ministru. Iżda s-sit Love in Malta irrapporta li b'dak li ppubblika kien Delija stess li nqabad f'gidba. Dokumenti li kiseb is-sit imsemmi juru li l-Partit Nazzjonalista permezz tal-kumpaniji tiegħu fosthom il-Media.Link għandu jagħti ftit inqas minn 3 miljuni u nofs ta' euro lill-Arms Limited. Fitra legali li bagħtet Arms fit-12 ta' Novembru li għadda hemm miktub ċar li l-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista Media.Link għandha 3 kontijiet pendenti li ammontaw għal ftit aktar minn 229,000 euro, 220,000 euro u ftit aktar minn 3 miljun euro. B'kollox dawn il-kontijiet pendenti għal ħlasijiet tal-elettriku u l-ilma jammontaw għal iktar minn 3 miljuni 493,000. Fitra legali indirizzata lil Clyde Pooley hemm miktub li fi żmien ġimgħa għandu jsir ftehim bonarju dwar il-ħlasijiet. Fit-tweġiba tiegħu permezz tal-avukati tiegħu il-Partit Nazzjonalista irrikonoxxa li għandu jagħti ammont sostanzjali lill-Arms. Fl-ittra mid-Dar Ċentrali saret talba biex l-Arms tapprezza li l-ammont dovut huwa kbir u kull ftehim bonarju dwar il-ħlas irid ikun fattibbli sabiex il-Partit Nazzjonalista ma jerġax isib ruħu f'din is-sitwazzjoni. L-ittra temmet tajt li d-diriġenti tal-Partit Nazzjonalista talbu laqasa biex jiġi diskuss u maqbul ftehim għal-ħlas. Din mhix l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista spiċċa fl-istejjer dwar is-sitwazzjoni finanzjarja imwera li jinsab fiha. Saħansitra Robert Arrigo li għamel U-turn u issa se jibqa' viċi kap kien għamel referenza għal kriżi finanzjarja li ilha fil-partit tal-istamperija fl-ittra tar-reżenja li kien bagħat. Miegħu kien ingħaqad Clyde Pooley li wara l-reżenja minn Segretarju Ġenerali fl-isfond ta' ġlied u inkwiet intern li ma rid jieqaf qatt fil-Partit ta' Delija huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu dejn ta' miljuni kbar. Mela kemm hu d-dejn fil-Partit Nazzjonalista? 25 miljun vera d-dejn. Kbir. Ma kemm? Kbir. Nista' ngħidlek illi d-dejn huwa kbir huwa ta' miljuni kbar u hemm interessi għax dux diklar l-interessi ta' mijiet ta' eluf fis-sena. Mela allura dak id-dejn jew aħjar dawk l-interessi huma mażra ma sqajt. Ġifieri ma tiċħaġx li l-PN għandu dejn ta' 25 miljun. Għandu dejn ta' miljuni kbar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.